Il-ħadd filgħodu l-Prim Ministru Joseph Muscat żar żewġ proġetti tal-Gvern Fgħawdex. Fir-Rabat ra x-xogħol li għaddej fuq dik li hija waħda mill-10 tidjar għal persuni b'diżabilità madwar il-pajjiż. Il-Prim Ministru spjega kif din id-dar li se tilqa' fiha 10 persuni hija eżempju ċar tal-kunċett li telaq bih dan il-Gvern sentejn ilu. Dak li l-persuni b'diżabilità jinżammu fil-komunità u mhux jinqatgħu għalihom f'xi istituzzjoni. Qal kif filwaqt li l-post inxtara mill-Gvern, ix-xogħol fid-dar se jkun qed isir mill-privat. Is-Segretarju Parlamentari Justin Caruana spjegat li l-proġett Soċjetà Ġusta beda jimmaterjalizza u se jkun qed jagħti serħan il-moħħ lil qraba ta' persuni b'diżabilità. Qalet li d-dar fir-Rabat mistennija titlesta sa' Ottubru biex f'Diċembru tibda tilqa' l-ewwel persuni. F'għajnsilem il-Prim Ministru Muscat inawgura x-xogħol fuq Belvedere, proġett li għamel il-Kunsill Lokali tal-istess raħal u li għalih intużaw fondi tal-MEPA. Spjega kif it-titjib li hemm bżonn isir fi kwalunkwe lokalità għandu jara l-bidu tiegħu mill-komunità tal-istess post. Qal li l-investiment il-ġdid fil-qasam tas-saħħa se jġib miegħu nies ġodda u għalhekk hemm bżonn li l-infrastruttura Fgħawdex tkompli titjib. Dan il-proġett beda sena ilu u issa se jitgawda minn ħafna Maltin u turisti li l-aħħar waqfa tagħhom qabel jinżlu Malta tkun propju f'dan il-post.